Kunu parti minn din il-mixja sabiħa li beda il-Partit Nazzjonalista u rridu nkomplu inwettquha flimkien. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg meta kien qed jindirizza riċeviment għat-tesserati ta' 12 distrett fil-Wardija. L-istess distrett li Alex Borg se jkun qed jikkontesta u li jikkonsisti mill-lokalitajiet tal-Imġar, il-Melliħa, San Pawl il-Baħar u Burmarrat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li sa mill-bidu tal-kampanja wara li kien preparat u se jibqa' preparat. Sostna li l-kampanja kienet waħda pożittiva bilan li turi il-viżjoni tal-partit għal-pajjiż fil-waqt li saħaq li se jibqgħu għaddejn f'din id-direzzjoni għax jemmen li jista' verament iġib nifs ġdid għal-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll li għad fadal diversi proposti x'jitħabbru fil-waqt li dawk li diġà ġew ippreżentati dwar l-edukazzjoni, is-saħħa u l-popolazzjoni intlaqgħu tajjeb ferm mill-poplu. Huwa sostna li l-Partit Nazzjonalista huwa determinat li jwettaq din il-viżjoni permezz ta' proposti konkreti fost l-oħrajn biex jindirizza l-isfida tal-popolazzjoni. Qal li din hija sfida maħluqa minn ħaddieħor u li jekk kif il-Partit Nazzjonalista beda jispjega kif biħsibu jindirizza, beda wkoll jiġi attakkat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella sabiex fit-30 ta' Mejju l-elettorat jivvota b'saħħa favur il-Partit Nazzjonalista. Saħaq li biex il-proposti jitwettqu il-partit irid ikun fil-gvern sabiex mill-ewwel ġurnata jibda jimplementhom. Għal dan ir-riċeviment attendew ukoll il-kumplament tal-kandidati ta' 12 distrett Charles Azzopardi, David Bonello, Ivan Castillo, Graziella Gallia, Joseph Grek, Anton Mifsud, Jonathan Muscat, Ian Vassallo Ħaġi, Rachel Williams u George Vital Zammit.